Il-Prim Ministru Joseph Muscat dalgħodu attenda tnedija tal-Crisis Management Center tal-kumpanija Shield. Bi Crisis Management nifhmu l-identifikazzjoni tal-affarijiet li jistgħu jgħeddu kumpanija. Il-Prim Ministru Joseph Muscat stqarr li l-fatt li qed jiġu offruti servizzi bħal dawn f'pajjiżna jindika vot ta' fiduċja fin-negozji Maltin. Jindika wkoll qal il-Prim Ministru li n-negozji Maltin m'għadhomx jikkonsidraw biss kif se jevitaw l-element ta' riskju fin-negozju, imma qed iħarsu aktar lejn kif se jimmaniġġjaw ir-riskju li jiġi ma' kull negozju. Il-fatt li l-kumpanija Shield attirat numru vast ta' klijenti minn diversi oqsma juri dan biċ-ċar. Id-direttur tal-kumpanija Shield Joseph Muscat spjega lil One News li l-ikbar theddida għall-kumpaniji Maltin hija fil-fatt in-nuqqas ta' ħsieb fejn jidħol il-maniġġjar ta' riskji fin-negozji. Spjega li jeżistu bosta riskji fl-operat tan-negozji bħal każijiet ta' frodi, riskji legali u riskji kaġunati minn diżastri naturali. Kien f'dan il-kuntest li l-Prim Ministru stqarr li Gvern ġdid mhux se jiffirma kuntratti ma' kumpaniji li ma jirrispettawx il-ħaddiem u li m'għandhomx kodiċi tal-etika ċara li tirrispetta lil ħaddiem.